L-ewwel ta' Frar, il-ġurnata li fiha bdiet il-famuża skema tal-prezzijiet, lista ta' 15 il-prodott illi ma tinkludix frott, ħaxix, bajt, ġobon, ħobs, perżut u ħalib frisk. Lista li meta tħares liha tinduna li fiha tħallew barra ħafna prodotti essenzjali. Il-ħamis filgħodu kien hemm baraġġ ta' kritika fuq il-paġna tal-Midja Laburista taħt artiklu dwar din l-iskema, buħud bil-kummenti jgħidu li din il-mossa hija sempliċiment gimmick filwaqt li qalu li għal darb'oħra il-gvern qed jipprova jitħaq bin-nies. Ħafna kummenti jindikaw li din l-iskema mixejn għajr manuvra oħra biex ikomplu jbatu in-negozji iż-żgħar għaliex huma l-aktar li qed jerfgħu il-pis. Dan apparti li l-gvern fl-ebda stadju ma konsulta mal-ħwienet iżda sempliċiment batilhom ittra jinfurmuhom b'din l-iskema u kif jistgħu jingħaqdu. Kummenti oħra innutaw in-nuqqas ta' prodotti f'din l-iskema hekk kif fil-lista m'hemmx affarijiet bażiċi li jinxtraw ta' kuljum u hemm għażla limitata ħafna ta' ikel sustanzjuż bil-frott u l-ħaxix frisk ma jidher imkien. Barra minn hekk bosta rew it-tħassib tagħhom li bir-roħs ta' dawn il-ftit prodotti se jolew il-prezzijiet ta' prodotti oħra u allura dan ifisser li fir-realtà il-poplu Malti ċir se jkun qed joħroġ aktar flus minn butu. Persuni oħra sostnew li wħud mill-ħwienet iż-żgħar li pruvaw jingħaqdu ma' din l-iskema għadhom ma natawx risposta u għalhekk fl-ewwel ġurnata ta' din l-iskema dawn il-ħwienet diġà qegħdin fi żvantaġġ kbir. Intant matul dawn l-aħħar ġimgħat bosta qdiet ikkritikaw din l-iskema b'mod speċjali minħabba n-nuqqas ta' konsultazzjoni. Bl-assoċjazzjoni ta' min ħaddem sostniet li jekk il-gvern ta' Roberta Bela irid ikun verament soċjalista u jneħħi l-pis minn fuq il-familji Maltin u għawċin għandu jieqaf jintaxxi l-għajnuna tal-kola u jieqaf idawwar 40 miljun euro minn fuq dar il-poplu, proposta li kienet saret mill-Partit Nazzjonalista u li l-Gvern baqa stinat kontrija.